Kuluri u kostumi timmarka l-ewwel avveniment li jagħmel parti mill-programm tal-Karnival. Festivals Malta b'kollaborazzjoni ma' Spazju Kreattiv fetħu wirja fuq il-kostumi tal-Karnival fil-Kavallir ta' San Ġagbu. Fil-ftuħ tal-wirja l-Ministru għall-Kultura Owen Bonnici qal li din se ssaħħaħ u tippromuovi l-wirt kulturali Malti u hija xhieda tal-kreattività, id-dedikazzjoni u x-xogħol bla waqfien tal-kumpaniji tal-Karnival li sena wara l-oħra jżommu ħajja tradizzjoni tant maħbuba mill-poplu Malti. Il-wirja għandha madwar 15 kostum tal-Karnival, maħduma mill-kumpaniji tal-Karnival, Nella Carnival Team, The Dancing Angels, Birzabuġa, Shake Dancers, Hypnotic Dancers, Carnival Group u Laqda Kultura u Armar Marja Annunzjata Ħaltarxin li l-koll jiffurmaw parti mis-sezzjoni Kumpanija B. Unħeġġeġ lill-familji sabiex jitilgħu bit-tfal tagħhom u japprezzaw dejjem aktar dak li l-Karnival joffri f'pajjiżna. Meta nkunu għaddejn fit-toroq, wieħed jgħid xi ġmiel ta' karrijiet, xi ġmiel ta' kostumi, ma meta wieħed jiġi hawnhekk ġewwa spazju kreattiv japprezza aktar is-sagrifiċċji, id-dedikazzjoni u l-professjonalità tal-dawk li jaħdmu tant tal-qalbhom għall-Karnival. Il-Karnival huwa wieħed mill-iktar avvenimenti purament Maltin li għandna f'Malta u fil-wirja tispikka l-ħila tal-ħajjata u d-diżinjaturi tal-kostumi. Il-Karnival ta' Malta illum il-ġurnata madux f'dak il-5 ijiem biss tradizzjonali, imma Festivals Malta qiegħda twessa iktar il-Karnival permezz ta' attivitajiet bħal din li qed naraw illum, permezz ta' wirja li tifetħet propju fil-21 ta' Jannar u tibqa' sejra sa' 22 ta' Frar, eżattament sa' kważi ġimgħa wara li jkun spiċċa l-Karnival. Id-direttur artistiku tal-Karnival ta' Malta, Jason Busuttil, għalli kull sena l-livell ta' kwalità tax-xogħol tal-Karnival ikompli jiżdied u din il-wirja turi ta' kostumi minn edizzjonijiet tal-Karnival passati. Il-Karnival jilħaq il-qofol tiegħu bejn it-13 u 17 ta' Frar fil-Belt u l-Furjana u jinkludi attivitajiet fis-7 ta' Frar u 8 ta' Frar f'Santa Venera u fil-Ħamrun.